L-awtur Paul Ellul. Kompożitur Mark Spiteri Lucas. Kantanta Martina Gallia Lofreda. Kanzunetta Moħta Tifla. Moħta tifla hija il-kanzunetta rebbieħa tal-edizzjoni ta' din is-sena tal-konkors Kanzunetta Indipendenza Junior li tella fuq il-fosos tal-Florjana it-tnejn filgħaxija. Il-kanzunetta kienet interpretata minn Martina Gallia Lofreda, tfajla ta' 13-il sena, u hija kompożizzjoni ta' Mark Spiteri Lucas u lirika ta' Paul Ellul. Peress li hemm ħafna diski sbieħ u kantanti bravi, ma tantx stennejta, allura kont ferħana ħafna. Għaddejt minna fil-passat, kelli nanna tgħid kemm tħobbni, din il-ġraja tas-suġrat, jekk inħaddam pupa miegħi, kienet ħaddam pupa wkoll, jekk inħoll il-lazz tas-sandi, hemm il-maħali l-utħol. Moħta tifla, jienu nanna, tal-munita naħarajt, għad ma bsarni. Dan il-festival tal-opportunità li żgħażagħ u tfal Maltin jesponu t-talenti tagħhom b'xogħlijiet oriġinali bil-lingwa Maltija. Il-kanzunetta rebbieħa Moħta tifla titkellem dwar suġġett attwali ħafna, il-problema tad-dimensja. Il-lirika qawwija tesprimi d-diffikultajiet ta' persuna anzjana li tbati bid-dimensja, kif ukoll il-preokkupazzjoni ta' dawk li jkunu qrib din l-istess persuna. Il-kanzunetta tiegħi hija dwar meta persuna fil-familja tibda tirreaġixxi u tiċċajta ma' tfal. Fil-każ tiegħi hija nanna, tibda tiċċajta miegħi b'mod differenti, eżempju tgiddem il-liżar, tkoll subajja, tagħtini isem falt. Imma fil-bidu din hija l-kondizzjoni tad-dimensja. Fil-bidu huwa naqa' diffiċli biex tinduna biha, imma mbagħad meta tinduna biha hija diffiċli ħafna. Intant fit-tieni post ikklassifikat Nicole Hammett bil-kanzunetta Id-daqqa tal-vjolin bi kliem ta' Emil Kalleja Baylis u mużika ta' Mark Spiteri Lucas. Nathaniel Attard bil-kanzunetta Fil-pront ġi klassifikat fit-tielet post. Din il-kanzunetta għandha lirika ta' Emil Kalleja Baylis u mużika ta' Mark Spiteri Lucas. Ir-rebbieħa tat-televoting i Kimberly Chantar bil-kanzunetta Nerġgħu niltaqgħu, kliem tal-istess Kimberly Chantar u mużika ta' Christopher Malija. Il-ġurija ta' dan il-festival li kien koordinat mid-deputat Robert Kutajjar kienet iffurmata minn 7 persuni. Waqt il-festival, Ela Manġon, il-kantanta li se tirrappreżenta lil Malta fil-Junior Eurovision Song Contest fil-Belarus f'Novembru li ġej, ingħatat tifkira f'isem il-kantanti kollha.